positiv imman di għalfejna mell-ebda rapport qabel ma jkoll il-riżultat ta' demi konfermat. Ninsab kważi 100% ċert, għalli xi forma ta' valenu sensiblu, ma jinna jista' jkun każ ġenwin ta' food poisoning. Intom tu taraw se tagħmlu mbagħad, eh? Jiġifieri m'hemmx hab fejn tsir taħrika jew inkella inkjesta? Wala għax inkjesta, inkjesta jekk iġi stabbilit foul play. U f'dak il-każ xorta nuħsibha jiena qabel jidħol il-maġistrat tal-assa. Maġistrat? Tippeni kjax, l-ewwel naraw xi jidilna t-test. Ma sitta ta' filgħodu ħadtu laboratorju. Li jkoll inċempellilek, Steve, mill-ewwel. Ara saj ma' milli pjaċir, u blat simplement jew ikollha li jista' jkun. Tajt, inħabbar bieraħ. Jena mhux mill-istessi kellet nikol u l-biraħ ħassni ftit ħażin. Xejn gravi ta' ġifieri ma stordejx jew hekk ma mhux soltu. Le ħejja ħejja ħanodlok ftit dem, poġġi bil-qiegħda. Ġieħ il-bdiqa sagra, sorry father ta'. U darb'oħra tkellem mill-ewwel meta jiġri xi ħaġa hekk. Għax dawn mhux affarijiet ta' ċajt. Issa, x'aktar? Issa xejn jew nistennew Dr. Petroni xi jgħidilna għada fil-ħodu u naħdmu minnhem. Mil-livelli tas-sustanza fid-demm u mill-riżultat li jtini nkun naf jekk hux velenu li nxtara apposta jew inkella reazzjoni naturali ma ikel ħażin jew skadut. Intom min-naħa tagħkom araw jekk hemm xi ħadd ieħor li ħass fid-dar dir jew sturdament u ma tkellimx. L-ewwel xogħol, l-ewwel xogħol. Ma jien mhux bħalkom kilt. Inkelmek għada? Thank you ħafna sajm. Ċempi li mill-ewwel. Good night. Saħħa dot. Għan nistennika. Ma jerti ġimija, għax minni xkomda. Għax jekk ħanotni kumilja, nitlasen fuq, nerġan nizqasħab njerani. Tħanna. Nistaħan nitlu nkermu b'ftit, please, Kristi. Għantlu. Ġar xaħġa ma? Credo s phone calls. Ah, she speaks. E telefonati. What about them? Allaha! Int kont qed iċċempilli jaqgħu. What? What telephone calls? Those weird ones? Those weird ones. Int kont qed iċċempilli għax naf. X'taf? Int qed tiġġenen jew? Jien qed niġġenen il-pulizija trisew il-kords u telekard ukoll. X'telekard? Bella, qasaj hawnhekk telekard? Dawk ta' min huma? Ma nafx xi ma nużhomx. Think ta' Harry's. Dawk. Hello, Stacy.
kun namel kif ettajlin, kikun ofs il-korp jitla. Mux jitla, jitla. Aqbat li ma persuna trid. U għara jek fiħwe jiġu mi pejpux, jek il-mara ma tkunx tpejjeb. Trisht mu kif, ġo darom? Mela, kikun il-mara tajjarom. Ara, ġo depo, ħadd mu suppost tpejjeb. Kellek t-nej nizlin it-taraċ bis-sigaret fidejom. Basta selmuli. Emma, dak għax ikunu qabdu, għax ikunu jafu l-ħerġi barra. Int l-avukat tagħhom. L-Amerika imkien ma tista' tpejjeb fil-postijiet pubbliċi. La fl-airport, fil-hotels, fil-restaurants kollha. Fuq il-buses. Okay, ja, Malta, fuq il-buses. Ħadd mhu suppost tpejjeb, anzi waħluk multa li ma bħala. Los Angeles iwaħluk 271 dollar jekk jaqbduk. 271 dollar, diċċifra mnejn ġabuha. Hekk imissek iġġiba l-Malta. Tpejjeb biss fejn ikun hemm tabella li tgħid li tista' u mhux bil-kontra. U ibda minn hawn ġew għax l-eżempju jkaxkar. Margaret, jien kelli feeling li inti mhux fuq l-ambjent ġej tkellimni, imma jide. Mhux fuq l-ambjent, mhux fuq l-ambjent. Il-ġimgħa l-oħra ġi ġurnalist, għatta parsi biex jagħmel l-intervista. Jekk tista' toħod li ħsiebu. Irridhom iħalluh bi kwietu lil Stephen. Ġara x'ġara fil-passat m'għandu jkun il-mira ta' ħadd. Il-Stephen tinkwetax għalih. Dak jaf juhu ħsib tiegħu n-nifsu u ferm iżjed milli taħseb int. Dak it-tfalu trabel għall-wiċċu u kapaċi jimmaniġjah waħdu. Ulda Clifton Parnis, ħalleh f'idejja s-sant jeħdaq għatajn. Prosit, Stephen mhux tifel ħażin. Għandhom ma' min jaqdu jekk iridu. Kellu bżonn Stephen jiddeċiedi illi jerġa' jidħol għax-xogħol. Kellek raġun kurmi raġel kien. Raġel insomma, mużgur kellu 15-il sena, oħtu baqgħet imberħa daqsna. Deri dispjaċu, ta' u ma kienx joqgħod iċempli la jeddida jew ikelli ma' ħażin. Xort għandu bżonn lajnuna? Bla dubju, imma Stacy mhux sa tħarku. Kien iġib l-informazzjoni minn toħtu nimmaġin. Mela, dik kienet toqgħod tirrakkuntalu kollox għax kienet taf li għandu kraċ fuqha. U kien uża l-informazzjoni biex ikun kemm jista' jkun viċin tal-oġġett tal-assessjoni tiegħu. Kien kellimha qabel. Ftit li xejn mistħi ħafna. Kieku jaħseb jipprova jivviċinaw. Jagħmel l-ewwel pass. Għajdli fuq il-Valenu, ser. Dr. Petroni konferma dak li bdejt nibża. Il-kampjoni ta' dem ta' Brother Mario kellhom traċċi ta' velenu tal-ġriden fihom. Xi ħadd profi vvelena bil-mod. U tiegħek? Le jiena xejn, jien ma niftakarx kil dikinhar, imma ma kienx ikkontaminat. Jew mhux flikel. Jekk ma jkunx flikel il-Valenu kif jista' jiġi amministrat? Bħalissa aktar qed improfi nikkonċentra fuq min. Li għandi fuq ras jagħti weġġani. Għajt li għandek xi suspett? Mhux eżatt. Qed nipprova nistabilixi pattern imma l-implikazzjonijiet. Għajt li. Ftit ilu mit il-kuratur tal-katakombi ta' hawnhekk battak ta' qalb qal li tabib tagħu. L-għada mit-tfader ieħor u kif sabu lil Brother Mario stordut, it-tabib ta' hawnhekk qal li kellu xi tip ta' virus ukoll. It-tabib qassis jew patri minn hawnhekk? Iva, ma mhux fejn qed naħseb. Mela fuq min. L-ewwel tnejn li mietu tnejn kienu jgħallmu history. Hello, T. Stephen. Isma, Brother Mario, x'kien jgħallem? Iva, x'kien jgħallem suġġett tal-iskola? L-ispettur l-ewwel sajm, ħanidlek ħajkollok tiġi tieħu żewġ kampjuni oħra tad-demm. Iva, informaħan inti l-maġistrat u hija llum. Le, irridu noħorġu mill-oqbra l-ewwel.